euro fil-ġimgħa. Jiġifieri naraw qabel Il-Prim Ministru Robert Abela wiegħed li l-Gvern se jżomm kemmtu li sal-aħħar tal-leġislatura se jnaqqas it-taxxa l-kumpaniji minn 35 għal 25% fuq l-ewwel 250,000 euro taqlih. Waqt li kien qed jipparteċipa fuq il-programm Extra, Dr. Abela qal il-budget ħaseb fin-negozji permezz tas-sussidji fuq l-enerġija, qal li kieku l-Gvern ma baqax kommess li jagħti dawn is-sussidji kieku llum ħafna negozji wara pandemija u l-effetti tal-gwerer kienu jipparalizzaw. Elenka wkoll numru ta' miżuri fosthom it-tieni żieda fiċ-Children's Allowance u żied oħra fil-pensjonijiet b'akkumulu ta' 70 euro fil-ġimgħa f'temp ta' 11-il sena. Dwar il-każ ta' Mart il-Ministru Clayton Bartolo, il-Prim Ministru indika li fuq ix-xefaq qed titħejja riforma li permezz tagħha jkunu stabbiliti l-kwalifiki għal konsulenti fis-servizz pubbliku, xi ħaġa li sal-lum qal illi l-manwal tal-ingaġġ ma jispeċifikax. Kompla jgħid li l-bżonn ta' din ir-riforma hija msemmija fir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards u jaf ukoll tkun rimedju li jitlob il-Kumitat Parlamentari li se jiddiskuti l-każ. Fl-istess ħin huwa ċara li termina l-impjieg ta' Muscat b'mod assolut 3 snin ilu u ma qadx jistenna r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards. Qal li ma hu vera xejn li Muscat ħadet flus għal xogħol li ma kienx jeżisti u qal li l-Kummissarju ċaħat l-ilment ta' Arnold Cassola li dan kien impjieg fantasma. Akkuża lil Partit Nazzjonalista b'ipokrezija u semma lid deputat Tony Bezzina li qal li qed jirċievi 51,000 euro paga u ma jmurx għax-xogħol. Minflok akkużah li jmur lejn il-post tax-xogħol biss biex jieħu l-vouchers tad-diesel. Dr. Abela qal li meta l-perit Bezzina jinstab ħati jittama li tintuża l-istess riga miegħu li ntużat issa. Dwar l-istħarriġ tal-fema pubblika, il-Prim Ministru qal li l-verdett tal-poplu huwa li jrid soluzzjonijiet tal-isfidi li qed jiffaċċja u fl-istess ħin jemmen li huwa l-Partit Laburista li għandu s-soluzzjonijiet. Huwa qal li l-bżonn ta' spazji miftuħa u soluzzjoni tat-traffiku huma fost l-akbar sfidi li l-poplu jrid li jkunu indirizzati. Dwar it-traffiku huwa qal li hemm soluzzjonijiet fit-tul imma hemm oħrajn għal żmien qasir bħat tibdil fil-ħinijiet li matulhom jinġabar l-iskart u l-użu tat-teknoloġija biex il-preservazzjoni ta' evidenza ta' inċident ta' traffiku issir fi ftit ħin.